F'dan iż-żmien fejn kulħadd ifittex li jgħaddi iżjed ħin mal-familja, mawra saċ-ċinema hija l-għażla naturali għal ħafna. Films li bla dubju jkunu mistennija minn ħafna f'dawn iż-żminijiet huma dawk li għandhom temi natalizzi. Il-kritiku tal-films Mario Zoppardi saħaq li dan il-miliet jidher li kien hemm il-film animat The Grinch li wara s-suċċess li kien għamel il-film preċedenti ta' Jim Carrey ukoll intlaqa' tajjeb min-nies. Għaw Malta The Grinch issa sar popolari minħabba li fis-sena 2000 kien ħareġ il-film How the Grinch Stole Christmas ta' Jim Carrey u allura dan il-film, din l-istorja u anke l-ktieb ta' Dr. Seuss sar popolari. Il-film animat ukoll mar tajjeb. Min-naħa l-oħra l-film Nativity Rocks ukoll għandu rabtiet natalizzi, ma dan ukollu jidher li ma marx tajjeb fiċ-ċinema. Mario Zoppardi saħaq li dan il-miliet ma kinux il-films tal-miliet l-iktar mistennija, iżda kienu l-films Aquaman u Mary Poppins Returns. Il-film Aquaman jidher li se jiġbed ammonti kbar ta' nies, hekk kif bħalissa jidher li hawn domanda kbira għal films dwar is-supereroj. Diġà daħħal ħafna flus, speċjalment miċ-Ċina, għax fiċ-Ċina diġà ħareġ ħafna qabel, fil-fatt daħħal aktar minn 200 miljun miċ-Ċina biss. Il-preview night ta' Aquaman ġewwa l-Istati Uniti mar tajjeb immens. Dan fil-waqt li Mary Poppins Returns jidher li ħajġbed bosta familji li jmorru jaraw bit-tfal magħhom. Zoppardi qed jipprevedi li se jiddominaw il-paraguni bejn Julie Andrews u Emily Blunt li issa se tidħol fiż-żarbun tal-predeċessur tagħha fil-karattru ta' Mary Poppins. Mario Zoppardi stqar li għal żmien il-miliet fuq television ta' daw kollha li jħobbu l-films żgur jerġgħu jitfaċċaw bosta films dwar il-miliet li jibqgħu popolari bħal Die Hard, It's a Wonderful Life u How the Grinch Stole Christmas. Madankollu wieħed ma jistax ma jsemmix il-films Home Alone li dejjem inislu sens ta' nostalġija u tarhom kemm tarhom dejjem jirnexxielhom il-isnud bis-sima. Hemmhekk kellek il-Macaulay Culkin kien għadu tifel innoċenti għax imbagħad meta kiber ma tantx baqa' innoċenti wisq illa għaliex naħseb irrovina l-karriera tiegħu, imma kien għadu innoċenti, huwa film interessanti, huwa film avventura, jħallik bla nifs, huwa film li tieħu gost taraħ u terġa' taraħ. Għalhekk l-awguri huwa li għal dan il-miliet tiltaqgħu ma' bosta karattri kemm ġodda kif ukoll oħrajn li qishom ta' kull miliet b'sens ta' nostalġija jerġgħu jitfaċċaw sabiex idaħħlu atmosfera festiva fid-djar tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.